F'Malta mara minn kull 5 li tkun qed tistenna tarbija tiffaċċja problemi ta' saħħa mentali waqt titqala. Mill-banda l-oħra raġel minn kull 10 jgħaddi minn problemi ta' saħħa mentali qabel u wara l-ħlas tal-mara. Ġie spjegat kif mill-proġetti pilota li saru ma' ommijiet qabel u wara twelid ħareġ li għajnuna ta' psikoterapija minn terapisti tal-familja u interventi minn wiebes speċjalizzati għamlu differenza kbira l-ommijiet. Jirriżulta wkoll li t-terapija tal-familja għenet ukoll il-missirijiet li kienu fil-bżonn. Dawn ix-xejriet joħorġu minn studju mill-Ministeru tas-Saħħa u l-Ministeru għall-Politika Soċjali dwar is-saħħa mentali matul u wara tqala. L-istudju li sar bejn l-2022 u l-2024 juri fost oħrajn li żdiedu l-ommijiet qal li ġew referuti għall-għajnuna mentali. Fl-2024 kien hemm aktar minn 500 mara li fittxew l-għajnuna. F'dan l-istudju ħadu sehem aktar minn 700 mara tqila u 545 mara li weldu tarbija. Minn dan l-istudju ġi propost il-bżonn ta' strateġija nazzjonali għas-saħħa mentali fit-tqala, it-twaqqif ta' task force bis-sem ta' professjonisti u n-nies milquta u li jkun hemm taqsima nazzjonali l-ommijiet u trabi flimkien kif spjegat iċ-chairperson ta' Positive Parenting Task Force, Ruċi Berras. It-terapija għenet ħafna biex daw il-ġenituri anka jekk kien hemm sfidi mentali u anka ansjetà u depressjoni li anka jirranġaw ir-relazzjoni ta' bejnietom biex bekk anka igawdu it-trabi li jkunu qed jistennew. Il-Ministru s-Saħħa Ġewwa Etienne Bela tkellem dwar il-kundizzjonijiet mentali li għaddu minnhom l-ommijiet u l-missirijiet fit-tqala. L-aktar ċirkustanzi ta' ansjetà, ċirkustanzi ta' dwejja. Imbagħad jaf ikun hemm ukoll id-depressjoni. Aħna għalina dawn l-interventi preventivi huma importanti li nevitaw depressjoni serja. Il-Ministru għall-Politika Soċjali Michael Falzon għal dan l-istudju huwa uniku għal pajjiż u li l-Gvern irid jara li jimplementa r-rakkomandazzjonijiet tal-istudju biex jintlaħqu aktar familji.